Il-Malta Affairs and Convention Center f'Taqali reġa' nbidel f'Arena tar-Rock, Palk Majestus u dwal mill-isbaħ. Bekk jonqos biss l-aħħar irtokki biex nhar is-Sibt il-post jilqa' fih mużiċisti u kantanti li bit-talenti tagħhom se jagħtu spettaklu ta' mużika għal annobbli waqt it-tmien edizzjoni tal-Kunċert Rockestra. Il-ċermen tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Sigmund Mifsud, spjega kif lajn għad-dettall twassal biex il-bidliet jibqgħu jsiru sal-aħħar minuta. Ovvjament hawnhekk fejn jaqgħad kollox, jiġifieri preparament nkunu għamilna qabel ir-rehearsals mal-rhythm section kif ukoll l-arranġamenti kollha li jkunu saru mużikali għal dan il-kunċert jingħaqdu kollha f'din il-ġimgħa. Dan kollu jamalgama u jmur jitfit ma' sezzjoni viżwali u artistika biex show viżiva tkun parti prinċipali tal-konċert fi sfond ta' spettaklu mużikali. F'kunċert bħal dan li daħal sew fil-kalendarju mużikali ta' pajjiżna ma tonqosx l-isfida biex kull sena jkun hemm element frisk u l-interess tan-nies jinżamm ħaj. U kif imwiegħed meta tnediet Rockestra 2016 ftit ta' xhur ilu, din is-sena il-kunċert se jġib miegħu numru ta' sorpriżi. Biċċi rasa fuq il-kejk mistennija tkun xi ħaġa li qatt ma saret qabel f'pajjiżna. Kull persuna li tiġi Rockestra ħajjinata Xylo Band li din bażikament tixal b'mod bi programm, ġifieri n-nies kollha ħajkunu parti biex ngħidu hekk l-animazzjoni li ħassir f'Rockestra, ġifieri jista' jkollok udjenza mixawla kuluri differenti kompletament, jista' jkollok sezzjoni tal-udjenza li jxarulek is-sofor, ħodor, u allura dan kollu ħajjin biex l-atmosfera kif dejjem tkun però din is-sena b'mod speċjali l-atmosfera ġo Rockestra tkun waħda verament speċjali.